il-liġi għandha tagħmel differenza bejn meta jsir hacking minn individwi li mbagħad jinformaw il-kumpanija li qed tiġi ħakjata isma' hekk u hekk hemm dawn il-breaches fis-security tagħhom. U jagħtu ċans li l-kumpanija li tkun tista' tirranġa il-flows tagħha. Għax hemmhekk ovvjament l-intenzjoni mhijiex intenzjoni ħażina, imma hija intenzjoni li tipproteġi lil dak li jkun. Il-President tal-Kamra tax-Xjentisti Dr. Alexandra Bonnici spjegat kif il-hackers etiċi jużaw l-istess għodda u teknikalitajiet li jużaw hackers malizzjużi iżda b'differenza waħda. Il-hackers etiċi jkollhom il-permess tas-sit tas-sistema biex identifikaw u jirranġaw nuqqasijiet fis-sistema blan li dawn ikunu indirizzati qabel jiġu sfruttati minn kriminali. Ma' TVM News Dr. Bonnici qalet li l-Kamra elenkat eżempji fejn dan ix-xorta ta' hacking kien ta' benefiċċju għal kumpaniji imma wkoll għal klijenti. Tesla per eżempju xi ftit ta' snin ilu ġiet ethically hacked u skoprew illi il-True Autopilot tagħha dak li jkun seta' jikkontrolla il-karozza u jieħu over il-kontroll ta' karozza b'konsegwenzi serji immens għal min qed isuq il-karozza u min qed madwar il-persuna li qed isuq il-karozza. Ma' TVM News Dr. Bonnici tat eżempji ta' kif il-hacking etiku jista' jkun ta' benefiċċju għal kumpaniji u l-klijenti għalhekk hija temmen li l-hacking etiku għandu jiġi protett mill-liġi u mhux ikkundannat la darba jsir b'intenzjoni tajba. F'Ottubru ta' sentejn ilu 3 studenti tal-Computer Science u l-lettur tagħhom kienu arrestati u akkużati wara li kixfu nuqqasijiet fis-sigurtà tal-app FreeHour, l-akbar applikazzjoni għall-istudenti li għandha lan li tagħmel ħajjat l-istudent aktar faċli. Michael De Bono, Giorgio Grigolo u Luke Bjorn Sherry ġew akkużati b'aċċess mhux awtorizzat ta' data, madankollu aktar tard sar magħruf li huma daħlu fis-sistema ta' din l-app bl-intenzjoni li jagħmluha aktar sigura. Dr. Bonnici saħqet li dan il-każ huwa eżempju ċar ta' hacking etiku fejn l-intenzjoni kienet dik li jipproteġu s-sistema u l-utenti tagħha u mhux biex jagħmlu l-ħsara.